Il-Kap Nazzjonalista Alex Borg iddikjara li l-Gvern qiegħed jiddistabilizza l-pajjiż. Din id-dikjarazzjoni għamilha waqt li kienet jindirizza attività politika f'Fajn Silem Għawdex. Sur Prim Ministru, jekk hemm xi ħadd li qed jiddistabilizza l-pajjiż huwa proprju intom għax it-tmexxija qiegħda f'idejkom. Tul dan l-istess diskors Borg tkellem fuq l-għada finanzjarja imwera tal-Partit Nazzjonalista. Inqajmu il-partit mill-kriżi finanzjarja. Ftit wara Borg reġa' rrepeta li se jkun qed jagħmel ġabra għall-elezzjoni ġenerali. U għalhekk ser inkun fil-ġranet li jmiss qed inniedu crowdfunding innovattiv. Fl-isfond ta' dan id-diskors fost il-partitarji nazzjonalisti bdew iduru għanta volontiera bi bramel biex inġabru donazzjonijiet tal-partit stess. Dan fil-waqt li huwa temm id-diskors tiegħu b'dan il-kliem. Viva l-Partit Nazzjonalista!